Nħoss li l-qalb Maltija u għawċija danti ġeneruża l-sgur sen podġu jdejna fil-but u senatu. Fissijad bikrin tal-ħat fil-ħodu Miet Karvella li f'dawn l-aħħar snin kien bati mill-marda tal-kanċer. Li Karl ħafna jafuħ fuq televizjoni fejn minn żmien għal żmien kien jieħu sehem f'diversi programmi sabiex jgħaddi messaġġi pożittivi u ta' kuraġġ għal dawk li kienu jbatu minn din l-istess marda. Stramba, jien meta nkun moġuħ, nintefa fuq il-Facebook u fuq il-mobile, ngħidilku ħadd jitlob għalija u fiftitħin noħosni tajjeb. Karl kien bati minn kanċer fil-pulmun u kien jaħdem bħala infermier fl-isptar Mater Dei. Diversi intervisti fuq televizjoni, Karl kien jgħid li x-xogħol tiegħu ta' infermier dejjem għamlu sabiex jgħin lil ħadd ieħor u dan mhux għal gwadan personali tiegħu. Minkejja li saħħet Karl f'dawn l-aħħar snin marret lura huwa xorta baqa' jirsisti u jaħdem sabiex jinġabru fondi għal daw kollha li kienu jbatu mill-kanċer. Staqt li ġejt mill-bidu imma għandi saħħti naqra batuta allura it-tobba suġġeraw li nistrieħ. Imma il-mara t-tilaħudna xinkella l-lejla minn s-sen urqot. Karl kien missier ta' żewġ titfal u ser jibqa' magħruf ma' bosta bħala fotografu mill-aqwa.